Żorna ċ-ċentru li minnu jsir il-maġġoranza tax-xogħol relatat mal-iskema spiżerija tal-għażla tiegħek. Il-kap eżekuttiv Rosen Camilleri spjegat l-aħħar żviluppi relatati mas-sistema tal-IT. Mela, dan l-aħħar ġimagħtejn il-POIC IT system ġiet estiża fil-ispiżerija taċ-ċentri tas-saħħa dik tal-Florjana u dak tar-Raħal Ġdid. B'hekk allura l-pazjent qed jinqeda b'mod aktar effiċenti għaliex dak kollu li qed jieħu mill-kartuna s-safra mill-ispiżeriji privati. U dak li qed jieħu against il-kartuna r-roża mill-ispiżeriji tal-gvern issa qiegħed jiġi featured fil-patient treatment records tiegħu innifsu. Għandna stampa holistika, ħanibdew stampa holistika x'ikunha pazjent u x'inhu intitolati treatment tiegħu. Permezz ta' sistemi ġodda tal-IT l-ispiżjara jkollhom stampa aktar ċara tas-sitwazzjoni u jkunu jistgħu jipprevenu minn qabel li tonqos il-provvista ta' mediċina partikolari. Il-Gvern ikun jista' jżomm rendikont iktar preċiż ta' kemm u fejn qed jitqasmu l-mediċini. Is-sistema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek magħrufa bħala POIC hija mifruxa fuq 70 lokalità, 10 minnhom f'Għawdex. Sa Diċembru li għadda kien hemm 212 spiżerija msieħba fiha li minnhom inqdew 115,000 persuna. Iċ-ċentru li minnu jsir ix-xogħol relatat mal-ispiżerija tal-għażla tiegħek jinsab fl-Isptar San Luqa. Minnu joħorġu bejn 43 u 45 konsenja skedata kuljum lejn spiżeriji madwar il-pajjiż. Barra dawn dejjem jinqalgħu mal-15-il konsenja ta' emerġenza kuljum. Is-sena li għaddiet saru xejn inqas minn 17,000 konsenja. Fost dawn il-konsenji jkun hemm anke każijiet partikolari ħafna, bħal każ li nsertan qal l-ġimgħa li għaddiet f'Għawdex, meta pazjent kellu bżonn ċertu tip ta' mediċini minn barra mingħajr telf ta' ħin. Ġimgħa li għaddiet kellna pazjent minn Għawdex kellu bżonn trattament, trattament ġibnieh minn barra tru is-CPSU, wasal għandna l-ġimgħa fil-għaxija fit-tlieta u tru l-mezzi ta' trasport li għandna u kollox dan fl-erba' kien fl-ispiżerija Għawdex għand l-ispiżerija li jinqeda minna dal-pazjent. Pazjenti li jiġbru l-mediċini tagħhom mill-ispiżeriji taċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana u ta' Raħal Ġdid u li riċentement irċivew il-patient voucher letter tagħhom mill-ispiżerija tal-għażla tiegħek u ma nfakra li għandhom jippreżentaw dan il-voucher meta jiġbru l-mediċini tagħhom mill-imsemmija ċentri.